Illum se nagħtu ħarsa lejn ġgant fir-riċerka tal-Istorja ta' Malta. Se nitkellmu dwar il-Professur Godfrey Wettinger u l-pubblikazzjonijiet tiegħu. Wettinger iddedika ħajtu lejn ir-riċerka tal-istorja, kif ukoll ta' kontribut qawwi fl-istorja tal-lingwa Maltija. Dan diġà rajnieh meta tkellimna dwar is-sejba tiegħu u ta' patri Mikil f'Sadni tal-kantilena ta' Pietru Kaxaro. Imma min kien Godfrey Wettinger? Twilet il-Mosta fl-1929, ta' eta żgħira tilef il-missieru li kien surmast tal-iskejjel fil-Mellieħa u l-Gargur. Wara din it-telfa u trabba ma' ommu fil-Mellieħa. Wettinger sab refuġju fil-Kodba, b'mod partikolari fl-Enċiklopedija Brittannika. Beda jistudja fil-Liċew tal-Ħamrun u kompla jistudja l-istorja fl-Università ta' Londra, fejn igradwa fl-1953. Huwa kiseb id-dottorat fl-1971. Tul ħajtu Wettinger okkupa diversi karigi fl-Università ta' Malta u lilin. Huwa ngħata diversi onuri, fosthom l-Ordni Nazzjonali tal-Mertu fl-1996. Godfrey Wettinger miet fl-2015 fl-età ta' 85 sena. Primarjament imma mhux biss, Wettinger jibqa' magħruf bħala il-medjevalista ewlieni li biddel bosta mill-idejat u twemmin żbaljati li kellna dwar dak il-perjodu fl-istorja ta' Malta. Dawn l-idejat kienu ġew ripetuti għal sekli sħaħ. Wieħed minn dawn l-aspetti li dejjem kien ċentrali fl-istorjografija Maltija huwa l-fatt jekk kienx hemm kontinwazzjoni jew le tal-fidi Kristjana f'Malta matul il-perjodu Qarbi. Godfrey Wettinger meta beda jirriċerka fis-sittinijiet beda fuq suġġett pjuttost aktar tard mill-perjodu Qarbi, daħal fil-suġġett tal-Arab, prinċipalment għaliex kien qiegħed jistudja l-iskjavitu li jasar f'Malta matul iż-żminijiet. Minn hemm imbagħad intebaħ li kien hemm idejat li kienu forsi imorru lura għal żmien Gianfrancesca Vela, missier l-istorjografija Maltija, li ftit li xejn kienu ġew sfidati matul iż-żminijiet. Kien hemm awturi fil-fatt qabel Wettinger li kienu wkoll lisnu xi forma ta' dissent. Pereżempju l-idea li fil-Gżejjer Maltin kellek storja tal-Kristjaneżmu ma taqtax ċerta kontinwità tal-prattika tal-Kristjaneżmu kważi minn żmien San Pawl sal-era moderna. U Wettinger ta' storjografu xettiku li kien iħares lejn il-fatti u jara kif anke kien jallimna fil-klassi dak li hu probabbli versu dak li kien possibbli. U minn din l-analiżi tiegħu wasal għal konklużjoni li le ma kienx hemm dik l-evidenza li wieħed kien forsi jista' jassumi li fil-Gżejjer Maltin fil-perjodu twil Qarbi qed nitkellmu 200 sena jew iktar kien hemm sinjal ċar ta' kontinuità tal-Kristjaneżmu, ta' prattika tal-Kristjaneżmu, almenu prattika organizzata kif jgħidu ċertu awturi u għadhom jgħidu ċertu awturi sal-lum il-ġurnata. Dak kien kontribut importanti jekk xejn għaliex kull meta storiku iġelna naħsbu mill-ġdid nirrevedu l-idejat tagħna, dak diġà huwa kontribut importanti u xekk anke għalina bħala soċjetà. Minn żmien is-sebgħinijiet kien ħarġ bl-idea li aktar il-Maltin saru Musulmani wara late 70, però mbagħad fl-aħħar ta' ħajtu reġa' bidel kollox, fil-fatt hu kien qal għamel agonizing reappraisal, reġa' qaleb kollox anki li kien qalu, għax qal li fil-fatt probabbli kellek ġenoċidju u kellek katt kbira li kienet ġifi tikkonferma x'qalu ħafna sorsi primarji. U kien ġab evidenza għax ħafna jsemmu għal-ħimjari, però mbagħad lejn l-aħħar fit-2010, 5 snin qabel miet, kien għamel tok fejn ġab ħafna sorsi primarji oħra
li anke kienu kontemporanju ta' dak iż-żmien, kellek għal-ħawqal, Gazwini u semmaru xmata li kollha bdew jaqblu illi kellek dak il-katte li ma kellek ġifri kienet waħda mill-kbar. Mbagħad later on Jeremy Jones kien qabel miegħu u fejqa li bażikament aħna l-Maltin aħna d-discendenti ta' dawk li ġewwa dik il-100 sena li kienet vojta Malta li kienu Arab, Musulmani u dawk illi mbagħad George of Antioch kien mbagħad minn sqallija f'xi 1127 fi żmien ir-re George it-tifel ta' Count Roger. Mhux kważi iktar minn 30 sena wara li kien ġie l-Konti Ruġġieru li kien batuwaw li kien bat isqof George of Antioch biex b'numru ta' nsara li bil-mod bdew ġejjin. Allura Jeremy Jones qabel ma' Wettinger u jgħid li aħna fil-fatt id-discendenti ta' dawk li nsar li reġgħu bdew deħlin Malta u l-Arab li kienu għamluha isu l-perjodu Arbi isu 120 sena li kienu ilhom hawn. Wettinger irriċerka u ppubblika wkoll diversi studji differenti fuq aspetti soċjali, ekonomiċi u lingwistiċi li qatt ma kienu ġew ittrattati qabel, jew li trattament tagħhom kien wieħed minimu jew żbaljat storikament. Wieħed minn dawn hu dwar it-tradizzjoni Pawlina. Wettinger kien iħobb imur lura d-dokumenti. Dak huwa l-mertu kbir tiegħu. Dak li ma kienx isib fid-dokumenti kien ikun xettiku dwaru. L-idea tal-kult Pawlin per se għalkemm ma kitibx daqshekk direttament fuqha, ma indirettament ikkontribwixxa ħafna għaliex bir-riċerka tiegħu pereżempju fuq l-ismijiet tal-postijiet, eċetera, sab li diversi postijiet li kien jingħad skont it-tradizzjoni huma marbutin mal-kult Pawlin, wieħed ma jistax jgħid daqshekk direttament li hemm rabta ċara, anzi, beda dan ifittex ismijiet tal-postijiet ferjas li sallum għadek issib allegatament connection mal-kult Pawlin. Kien isibhom miktubin differenti, kien isib referenzi li m'għandhomx jaqsmu mal-kult Pawlin, u hemmhekk allura wkoll qajjem ċertu mistoqsijiet. Forsi wkoll kien influenzat personalment mill-għażliet u ħanejtek mill-ideat tiegħu. Allura hemmhekk l-istoriku dejjem għandu jkun ftit kawt. You don't want to get carried away, kif ngħidux. Jista' jkun li f'ċertu momenti bħal kulħadd u xekk bħala awtur tiġri lil kulħadd din, you get carried away. Pereżempju, Godfrey Wettinger ma kienx skolar bibliku u kellu aċċess pjuttost limitat anke għall-arkeoloġija. Mhux għaliex l-arkeoloġija ma ssirx Malta, imma kultant għaliex ir-riżultati mhumiex daqshekk aċċessibbli għalina bħala membri tal-pubbliku jew tal-komunità ta' nies li qegħdin jistudjaw il-passat. Allura l-konklużjonijiet tiegħu forsi llum il-ġurnata jistgħu jiġu b'xi mod riveduti xi ftit, però b'mod ġenerali naqbel mal-approach u l-metodoloġija tiegħu li jiena nħobb insejħilha a healthy skepticism, jiġifieri, li wieħed idur għal fatti u mhux iħalli narrattiva ċerta storja li toħodlu post l-analiżi u l-kritika personali tiegħu. Wieħed mix-xogħlijiet monumentali ta' Wettinger li ħadlu 20 ta' snin biex lestih kien il-pubblikazzjoni tal-Minuti tal-Università tas-seklu 15. Huwa wieħed mill-manuskritti kbar importanti għalija teżor nazzjonali li għandna fl-arkivi tal-biblioteka tagħna, il-Univ 11. Huma minuti, huma laqat tas-seklu 15, huma laqat tal-Università tal-Imdina, imma għandek ukoll ħafna materjali oħra amministrattiv miġburin f'dan il-volum, f'dan il-manuskritt aktar minn 600 folio li Wettinger traskrivih vers uħut minn dawn il-paġni li hemm fil-Univ 11 huma miktubin ċerta kalligrafija tas-seklu 15 li tassew trid taħriġ u għajnejk iridu jkunu għadu biex inti tifhem
x'ikun qed jinkiteb tipikament dak il-Latin amministrattiv tas-seklu 15, spiss ukoll imħallat bi frażijiet ta' sqalli, eċetera. Kundizzjonijiet ta' dawn il-manuskritti lanqas ma kienet perfetta, jiġifieri ħafna drabi l-kundizzjoni u x-xogħol li sar kien wieħed importanti ħafna għax fetaħ it-triq ukoll biex imbagħad l-Università iddeċidiet li tibda l-pubblikazzjoni ta' Documentary Sources of Maltese History li illum il-ġurnata hija librerija sħiħa ta' dokumenti fejn ħafna mill-volumi ġew editjati mill-Professur Fiorini u huma kontribut tassew importanti għall-istorja ta' Malta. Qed nitkellmu fuq il-perjodu ta' qabel waslu l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta. X'kontribut ieħor ta' Wettinger f'dan il-qasam? Ħafna mid-dokumentazzjoni li għandna tal-Medjuevu tiżdied lejn is-seklu 15. Fis-seklu 15 tibda ssib atti notarili, tibda ssib każijiet mill-Qorti tal-Isqof, tibda ssib ħafna materjal amministrattiv anke mill-arkivji ta' Sqallija li jagħmlulek possibbli li tistudja s-soċjetà, tistudja l-użanzi tan-nies, tistudja anke l-avvenimenti differenti li kien hemm f'Malta f'dawk il-100 sena jew 150 sena sal-miġja tal-Kavalier ta' San Ġwan. Dan għamilu possibbli lill-Prof. Wettinger, pereżempju, li joħroġ ġojjel ta' ktieb fl-1985 li huwa studju dwar il-komunità ludija ta' Malta u Għawdex, the Jews of Malta in the Later Middle Ages. Dan huwa xogħol fejn għandek studju ta' minoranza etniko-reliġjuża li kienet parti importanti mis-soċjetà tal-Gżejjer Maltin sa tkeċċija tal-Lut minn hawn fl-1492. L-istess bħalma fl-istudji tiegħu Wettinger kien studja minoranza oħra importanti oħra soċjali, dak il-każ ukoll li kienet l-iskjavi. Jiġifieri kien iħobb idur ħafna lejn dawn it-temi. U ma rridux ninsew ukoll kontributi li jagħmel foqsma differenti ta' storja soċjali u anke ekonomika, pereżempju l-istudju tal-agrikoltura tal-Gżejjer Maltin li għadu validissimu sallum il-ġurnata. Kif rajna fi programm ieħor, Wettinger flimkien ma' Patri Mikil Fsadni sabu xogħol letterarju magħruf bħala il-kantilena. Jiena kelli xorti li apparti li Wettinger kien għallim tiegħi, supervisor tiegħi, kont nafu wkoll mill-qrib li Patri Mikil. U t-nej kienu jitkellmu b'mod affettwuż lejn xulxin, jiġifieri kellhom din il-partnership importanti li bis-saħħa tagħha mhux biss saret is-sejba tal-kantilena, ma wkoll l-istudju li ppreżenta lill-pubbliku Malti din l-għanja li hija l-ewwel l-eqdem Malti li għandna għal daqstant teżor nazzjonali. Ma kienx faċli dak iż-żmien għalihom li jiddeċifraw dak li sabu u ovvjament meta realizzaw li kienet l-eqdem għanja bil-Malti, realizzaw mal-ewwel li din kienet skoperta importanti ħafna. Kif imbagħad ġiet preżentata l-udjenza Maltija u aktar tard studju li ħareġ wara aktar mirqum, jiena għalija huma mumenti li jiddefinixxu il-progress tal-istorja medjevali f'Malta mill-indipendenza l-hawn. Issa se naqraw silta mill-pubblikazzjoni ta' Wettinger, The Arabs in Malta. Islam in Malta. There is no doubt that for some 3 centuries, Islam was the religion of the majority, if not the absolute totality, of the Maltese inhabitants. Even as late as 1175, Bishop Burchard, on his way to Saladin as the representative of the emperor, when passing through Sicily, apparently without touching at Malta, reported that the island was inhabited by Saracens. Numerous Muslim tombs have been found, about 100 in the Rabat cemetery alone, some with 12th century dates, including the well-known Maimuna tombstone from Gozo of 1174. No remains of mosques or other specifically Muslim buildings have, however, been discovered. Il-Professur Wettinger kien magħruf li kellu karattru ċajtier.
Naħseb dik li tajdilha dark humor forsi kien ċiniku ħafna u kellu ħabta speċjali xi ħaġa li inti isek ħadd forsi ma jgħidix, eżempju nkunu qed impaxxu fil-kantin imbagħad iqum u jgħid semmur mela good afternoon, issa tistgħu tibdew toqgħodu tajdu fuqi speċi ittaqtqu fuqi għax laqomt u tlaqt. Kellu ħabta wkoll u kellu 85 ġifieri, imma niftakru jgħid daxxjuħu kemm idumu għaw xjuħ ma jmutu qatt, daxxjuħ li inti jaħżdek imma mbagħad induna li speċijiet jgħid għalih ukoll. Wettinger għallem ħafna studenti li ftit minnhom spiċċaw ukoll kollegi. X'effett ħalla Wettinger? Li affettwani ħafna bħala akademika jienu, speċi bħala historian tallimt minn għandu ħafna x'kien is-supervisor tiegħi tat-teżi. U hemmhekk tallimt illi għax aħna meta tikteb fl-istorja li l-ewwel nett dik minn għandha tallimt wara qattajt xejn jekk m'għandekx evidenza għaliha. U anke jekk għandek l-evidenza għax inti kultant kulħadd ikun ferħan li sab xi ħaġa u minn daqshekk jgħidlek. Imma mhux li tajtek, jiġifieri oqgħod attent meta tiġi kif ħadd extrapolation, kif ħadd estrapola mill-affarijiet li sibt. Ġifieri tiġrix biex tibbotta l-aġenda tiegħek, imma jrid ikollok ħafna evidenza biex tkun tista' tgħid ftit. Dik tallimta minnu dejjem inżomma f'moħħi, għax dejjem kollok periklu li tant tkun qed tifraħ li sib xi ħaġa li qed taqbel mal-interpretazzjoni tiegħek. Imma ma tix tiġri, irid ikollok ħafna evidenza biex tkun soda l-interpretazzjoni tiegħek. Dik li tallimt minn għandu ħafna u li għeni u kol għalix kien avvanzata l-żmien u jiena meta kont studenta jiena nitkellmu sa 35 sen ilu. Jien xtaqt naħdem fuq in-nisa f'Malta. U dak iż-żmien l-Università qatt indurhom wieħed ma sibx tutor jew supervisor għat-teżi, kollha bdew jgħidu li x'qed ivvinta n-nisa m'għamlu xejn, ma tistax tagħmel teżi fuq hekk. Mbagħad niftakar ntqajt miegħu il-librerija tal-Università dejjem ngħidha din l-istorja u saqsejtu għalli bella li jekk kienu hawn tista' tikteb fuqhom. U bis-saħħa tiegħu li bdejt ir-riċerka tiegħi fil-fatt għandi kotba u papers ippubblikati fuq hekk fejn jidħlu n-nisa f'Malta. U oħra għallimni inti dejjem trid tispeċjalizza għax għall-bidu tajt in-nisa f'Malta fl-istorja. U fil-pront Wettinger għalli le trid tiffoka u fil-fatt bdejt niffoka fuq is-seklu 18. Jiġifieri jiena nista' ngħid li naf ftit fuq in-nisa f'Malta fis-seklu 18. U dik oħra ta' Wettinger ma sax tkun taf ħafna fuq kollox, imma dejjem trid tkun taf ħafna niftakru dejjem jgħid fuq ftit. Il-Professur Godfrey Wettinger beda jgħallem fl-Università ta' Malta fl-1972. Il-Professur William Zammit, ir-riċerkatur ewlieni ta' dan il-programm, kien student ta' Wettinger. Nisimgħu ftit l-esperjenza tiegħu. Jiena Prof. Godfrey Wettinger, ġifieri għallimni għal snin twal, jiena fil-kors tiegħi tal-Bachelor fl-Edukazzjoni kien wieħed mill-allima tiegħi. Mhux biss kien jgħallimni fl-Università, imma kien ukoll il-supervisor tiegħi għal żewġ teżijiet. Ġifieri nista' ngħid illi nafu daqsxejn mhux ħażin. Godfrey Wettinger kien bniedem uman kemm jista' jkun, ġifieri qed nitkellmu fuq persuna li bniedem akademiku mill-iktar serji, imma wkoll għandek l-element uman. Ġifieri jiena li nista' ngħid kemm fil-klassijiet, kemm waqt is-sessjonijiet li kien ikollna tad-diskussjoni tat-teżijiet, kien bniedem illi jifhem l-istudent, kien bniedem illi kellu kapaċità li jikkomunika mal-istudent, kien bniedem illi jagħti l-istudent mhux biss dak li hu purament akademiku, imma jiena nazzarda ngħid forsi iktar importanti minn hekk għax dak li hu akademiku tista' taqra dwaru, tista' ssib dwaru, tirriċerka dwaru. L-imħabba lejn ir-riċerka, l-imħabba lejn l-istudju. Ġifieri dik hija xi ħaġa jiena naħseb hija fost l-iktar teżori illi Godfrey Wettinger ħalla
lill-ġenerazzjonijiet ta' studenti illi kien jgħallem, illi għaddew minn taħt deħ. Wettinger kien għallim li ħalla impatt qawwi fuq l-istudenti tiegħu. Godfrey Wettinger kellu kapaċitajiet kbar, jiġifieri apparti r-riċerka kbira illi għamel, jiġifieri Godfrey Wettinger ippubblika u r-riċerka li għamel għadha sal-lum fejn jidħol il-Medjuevu mhux biss hija standard, hija għada fundamentali għall-istorja ta' Malta, imma kellu wkoll il-kapaċità illi jikkomunika dak li jkun ir-riċerka, dak li jkun studja lill-istudent. U jikkomunikah b'mod ta' entużjażmu, jikkomunikah b'mod illi lilek idaħlek f'interess. Per eżempju, kellu ħabta anki waqt il-lectures u għalliri jagħti aneddoti, jagħti rakkonti kif skopra l-kantilena, kif skopra dak id-dokument, kif wasal għal dik il-konklużjoni. Jiġifieri inti l-iktar ħaġa ħanajdu hekk faċli llum jiena nista' ngħid għax qiegħed fiha. Jiġifieri l-iktar ħaġa faċli inti illi tagħti dak li riċerkajt. Huwa ħafna iktar interessanti u forsi mhux daqshekk faċli illi inti tikkomunika mal-istudent. Mhux dak li taf, imma kif wasalt għalih il-proċess ta' riċerka. U l-proċess ta' riċerka idaħħal lill-student f'entużjażmu, il-proċess ta' riċerka jimmotiva lill-istudent jgħid isma' ma jiena nixtieq illi wkoll nesperjenza, mhux neċessarjament fil-Medjuevu għandna tant, għaw kull erja possibbli fejn jista' jistudja fil-kuntest Malti żgur. Imma l-fatt li inti għandek persuna qudiemek illi inti taf illi għamel din ir-riċerka kollha. U mill-ment qed jesponi miegħek kif wasal għal materjal, kif sab il-problemi li kellu, l-ostakli li kellu dal-bniedem, hija xi ħaġa li ngħid għalija jien fuq livell personali żgur illi immotivatni nazzarda ngħid ħafna iktar milli sempliċement illi tkun taf il-kontenut tal-riċerka. Ma jistax jonqos li riċerkatur u għallim bħal Wettinger ma jkollux librerija mdaqsa. Il-Professur Wettinger minn dejjem wara x-xewqa illi il-kollezzjoni tiegħu ta' manuskritti, kodba, karti ta' riċerka jiġu fil-librerija tal-Università. U ma xtaqx illi wara mewtu dal-materjal jispiċċa fuq irkant għaliex jekk isir hekk kienet tiġi sparpaljata l-kollezzjoni. Allura u li jagħmel ħalla din il-kollezzjoni blegat l-librerija tal-Università ta' Malta. Fil-librerija ta' Wettinger wieħed isib kollezzjonijiet speċjalizzati. Di tissejjaħ kollezzjoni speċjalizzata. Il-Professur Wettinger kien riċerkatur storjografiku. Il-riċerka tiegħu kienet tiffoka ħafna fuq iż-żmien tal-Medjuevu. U kien iżur ħafna arkivi kemm Malta, kemm kif ukoll barra minn Malta, u kien jikkopja bidejh manuskritti sħaħ fir-riċerka tiegħu. U ftit meta bdiet dieħla il-teknoloġija, beda minflok jikkopja, beda jitlob fotokopji tal-materjal. U kien iżur pajjiżi bħal pereżempju fil-Vant Nofsani, il-Libanu, l-Iran, anka Sqallija. U dal-materjal kollu qiegħed hawnhekk issa jifforma parti mill-kollezzjoni ta' Godfrey Wettinger. Barra minn hekk u għandu kollezzjoni sabiħa ta' kodba. Il-fuq minn 6500 ktieb kellu fil-librerija tiegħu. U dawn ukoll qegħdin hawnhekk. U meta kien isifer kien jixtri kodba li ma jsibx jixtri minn hawn Malta. Allura speċi dejjem issir iżjed sinjura il-librerija tiegħu. Ovvjament hemm ħafna kodba tal-istorja fiha, ħabba li hu kienet in-niċċa tiegħu. Barra kodba tal-istorja, però ukoll kodba fuq reliġjoni Iżlamika, fuq demografija, eni kodba li kienu jinteressawh kien jixtri u kien iġemma. Però għandna niċċa sabiħa aħna ta' kodba tal-melitenzja fil-librerija tiegħu. Hemm melitenzja bikrija, fosthom hemm il-kodiċi ta' Derohan,
li jmur lura l-1805, dan qiegħed f'żewġ volumi u l-illustrazzjonijiet ta' ġo fih huma kollha intatti. Min barra l-kodba insibu wkoll diversi memorabilia li għamlu parti minn din il-kollezzjoni. Bħala memorabilia aħna tiegħu għandna d-desk tiegħu l-iskrivanija, għandna s-siġġu, għandna xi satchels li kien jużaw, għandna typewriter, kif ukoll għandna it-toga tiegħu li kien jilbesu. Grazzi għal Professur Godfrey Wettinger, ir-riċerka ngħatat professjonalità kif ukoll serjetà. Għandna nkunu grati lejn il-Professur Wettinger li ġab il-qudiem ir-riċerka fl-istorja ta' Malta, kif ukoll għas-sejbiet li għamel. Fil-programm li jmiss se nitkellmu dwar Herbert Ganado. Għal darb'oħra.